Waqt żjara fis-Soup Kitchen tal-Belt, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech faħħar ix-xogħol li jsir mill-Franġiskani li jmexxu din l-inizjattiva. Filwaqt li sostna kemm importanti x-xogħol tal-volontarjat sabiex tingħata għajnuna lil dawk fil-bżonn. Llum kien l-opportunità illi mill-politika mhux biss nitkellmu dwar ma ngħixuha. Bla dubju importanti ħafna li jkollna dawn it-tip ta' istituzzjonijiet, insellem ħafna l-Fader Marcellino għal ġid kbir li jagħmlu l-volontira kollha li jgħinuh u dak kollha li jipprovdu li kell biex ikun jista' qed jgħid li jitma' madwar 120 persuna kuljum. Bernard Grech għamel referenza għal fatt li hawn diversi persuni li għandhom bżonn l-għajnuna ġenwina. Iżda hemm ċertu nies li qed jieħdu benefiċċji li huma m'għandhom bżonn u li l-gvern hu kompliċi. Dan brabta mar-raket dwar il-benefiċċji soċjali. Importanti nifhmu anke bħala politiċi illi fil-waqt li l-istatistika tkun kemm tkun sabiħa, anke tkun pożittiva ħafna, ejjew nifhmu li hawn min jaqa' mix-xibka soċjali, hawn min jew ma jkollux benefiċċji, jew ma jkollux għajnuniet, jew kellha jkollu ma jkunx biżejjed. Għalhekk hu iktar gravi li nisimgħu li jkun hemm min ma ħaqqux jieħu benefiċċju, saħansitra jkun hemm xi ħadd fil-politika illi jkun qiegħed jgħin biex xi ħadd jieħu l-benefiċċju li mhux suppost jieħdu. Meta ħadd ieħor għandu dritt jew għandu bżonn l-għajnuna u l-benefiċċju imbagħad dawk ma ngħinuhomx. Waqt din iż-żjara Bernard Grech kien ukoll fix-xogħol volontarju, hekk kif ta' daqqatir lill-volontieri l-oħrajn li kienu qed iqassmu l-ikel lil dawk preżenti u ringrazzja lil dawk kollha li jgħinu fih dan il-kċina, kif ukoll lil dawk li jagħtu l-ikel b'xejn lill-Franġiskani, ikel li jitma' madwar 120 persuna kuljum. Għal din iż-żjara kien hemm ukoll preżenti l-membri parlamentari nazzjonalisti Ivan Bartolo, Graziella Gallia u Albert Buttigieg. F'kumment ma' Net News, Patri Marcellino mikallef irrefera għal faqar li hawn f'pajjiżna. Filwaqt li semma kif kuljum ikollhom persuni ġodda li jmorru fis-Soup Kitchen għall-għajnuna. Ta' kuljum ikollna persuni ġodda illi huma bla saqaf. Jiena nemmen illi kull ċittadin għandu dritt illi jkollu saqaf fuq rasu. Net News kellem ukoll ma' volontiera li kien hemm preżenti, fosthom ma' rappreżentant mill-Oratorju Marija Immakulata tal-Mosta, illi ħadu grupp ta' adolescenti jagħmlu xogħol ta' volontarjat fil-kċina. Importanti ħafna il-volontarjat iva fil-fatt il-grupp ta' żgħażagħ li ġibna għax nixtiequ ħafna nurruhom u nħeġġuhom il-bżonn li hawn li jgħinu lil min hu inqas ix-xurtjat minnhom. Fil-fatt dal-għodu stess spjegajtilhom, speċi ħarsu madwarkom, araw x'għandna f'pajjiżna stess, ġifieri, u ringrazzjaw l-Alla illi intom issibu kollox id-dar. Volontieri ieħor li jgħin fil-kċina kompla jenfasizza l-importanza ta' post pas-Soup Kitchen għas-soċjetà tagħna. Ma jkunux jistgħu jilħqu ċertu affarijiet. U jiġu għaw biex għall-inqas jekk ikollhom budget ta' flus. Meta jiġu jiklu għaw, ikunu qegħdin joqstu minn dawk il-budget li jkollhom f'idejhom. Il-pija they are very healthy, għaw ħafna problemi, speċi fis-sens li ġorhom huma magħhom, imma kulħadd suġġett għall-problema. Matul iż-żjara tiegħu fis-Soup Kitchen, Bernard Grech insista li l-Partit Nazzjonalista ser ikompli jistinka biex jaħdem favur id-drittijiet ta' kull persuna.